L-elementi tan-natura jerru forsi mingħajr ma nindunaw il-kosta madwarna. Hawn għawdex operazzjoni ta' sigurtà minn diversi entitajiet b'suċċess f'imġar ix-xini biex titneħħa blata perikoluża li kienet qed toħloq riskju għal dawk li jżuru jowmu f'imġar ix-xini. Sandland huwa proġett li jindirizza l-isfida dejjem tikber tal-erożjoni kostali. It-telf ta' bajjiet u xatt minħabba proċessi naturali bħal mewġ mal-tempu żieda fil-livell tal-baħar. Id-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi qed jieħu sehem f'dan il-proġett internazzjonali blan tal-inizjattiva huwa li jiġu identifikati u implementati interventi f'waqthom li jnaqsu r-riski u l-inkonvenjenzi li jistgħu jinħolqu f'żoni frekwentati mill-pubbliku filwaqt li titħares is-sigurtà u l-integrità tal-ambjent kostali. Sandland huwa kollaborazzjoni bejn diversi istituzzjonijiet akademiċi u awtoritajiet pubbliċi minn Malta u Sqallija. Waqt il-laqgħa tal-stakeholders tal-proġett Sandland li saret Malta, il-Ministru Ellison Zerafa Ċivelli qalet li permezz ta' inizjattivi bħal Sandland il-Gvern qed jinvesti f'approċċi xjentifiċi u sostenibbli li jippermettu ġestjoni aħjar tal-ambjent kostali filwaqt li jnaqsu r-riskju għall komunitajiet u għall-infrastruttura. Daniel Fenek, uffiċjal fid-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi, għalli fil-passat risposti tradizzjonali għal din l-isfida kienu jinkludu l-bini ta' strutturi bħal breakwaters. Madankollu qal li dawn spiss kienu soluzzjonijiet temporani u f'ċertu każijiet saħansitra kontribwew għal aktar telf ta' sediment minħabba tfixkil fil-moviment naturali tar-ramel. Ir-rol ieħor ta' Public Works għax għandna entità tal-Gvern, speċjalment meta nitkellmu dwar partners barranin, fil-każ tal-Italja, u li nipprovdu informazzjoni jew data li mhijiex daqshekk available mod faċli. Ukoll aħna noffru servizzi bħal eżempju drone photogrammetry li mmorru bid-drone on site u nagħmlu modell tas-site tas-sit. Ġifieri aħna għandna l-expertise lokali u għandna l-expertise fejn jidħol GIS u policy. L-idea ċentrali hija li jiġu identifikati depożiti ta' ramel taħt il-baħar u jiġi evalwati jekk dan il-materjal jistax jintuża b'mod sigur biex jerġgħu jiġu rifornuti l-bajjiet permezz ta' proċess magħruf bħala beach nourishment. Il-metodu għandu lan li jirrestawra u jżomm il-bajjiet b'mod ikkontrollat u ambjentalment responsabbli.